Rapporti fuq mezzi ta' xandir internazzjonali qed jgħidu li ċittadini fil-Moldova meqjus l-ifqar pajjiż fiż-żona Ewropea qed jilqgħu biħġarhom l-offerta tal-Gvern Rumen għaċ-ċittadinanza rumena. B'hekk qed jiksbu ċittadinanza Ewropea u jsibu impjiegi b'kundizzjonijiet prekarji għall-aħħar. Dan il-pass qed jittieħed hekk kif il-President Rumen Trajan Bazescu jixtieq iżid in-numru ta' nies li jistgħu jissejħu Rumeni. Mal-miljun persuna diġà ħalliet art twelida fil-Moldova u għastmat li 120,000 persuna fil-Moldova kisbet passaport li oriġina mir-Rumanija. Il-Gvern Rumen stess qal li 800,000 oħra qed jistennew biex l-applikazzjoni tagħhom għal passaport Rumen tiġi approvata. Skont rapporti fuq il-Gazzetta Ingliża Daily Mail, il-Gvern Rumen għandu l-intenzjoni jqassam passaport lil total ta' 4 miljun persuna mill-Moldova. L-ammont ta' flus ġenerata għal kull ras mill-Moldova huwa simili għal dak fis-Sudan. La darba jiksbu ċittadinanza rumena persuni mill-Moldova jkollhom aċċess liberu għal kull pajjiż fih dan l-Unjoni, inkluż Malta. Minkejja li r-Rumanija nfisha ħasset l-effetti tal-kriżi ekonomika selfet ammonti fenomenali lil Moldova tul is-sena li għaddiet sabiex ittejjeb ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Iżda l-maġġoranza ta' dawk li joħorġu mill-Moldova ma tinteressomx ir-Rumanija. Al kontrarju kif jirrapporta l-ġurnal Ġermaniż Spiegel, ħafna qed imorru Spanja u l-Italja. Il-pjan Rumen jikkontrasta bi kbir dak Malti jekk kif individwu li hu interessat fiċ-ċittadinanza Maltija se jkun meħtieġ jagħmel kontribuzzjoni ta' 650,000 euro u jinvesti fi proprjetà li l-valur minimu tagħha ikun ta' 350,000 euro. Irid jinvesti 150,000 oħra f'bonds u stock sanzjonati mill-Gvern u jgħaddi minn proċess ta' due diligence. Se jiddaħħal ukoll capping li permezz tiegħu il-programm se jkun limitat għal massimu ta' 1,800 applikazzjoni.